Fil-qorti komplit il-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' Maher Al-Yasem, is-Sirjan ta' 24 sena li huwa mixli bil-qtil ta' Sirjan ieħor Fawez Najem. Il-qtil seħ fis-7 ta' Mejju wara li nqalet ġlieda bejn żewġ gruppi Sirjani f'Għawdex u l-vittma nqatel f'appartament f'Marsa l-Forn b'daqqa ta' sikkina f'qalbu. L-ewwel xhud quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek kien l-Ispettur Wayne Camilleri mill-Iskwadra tal-Omiċidji li qal li meta interroga lill-akkużat mill-grupp ta' li allegatament daħlu jħebbu għalih u għal sħabu dan għaraf biss lill-vittma. Xut ieħor kien l-Ispettur Josef Gawċi li qal li l-vittma miet fil-karozza tal-marka BMW u huwa jittieħed lejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. It-tielet xut kien Ahmed El Hamdan li joqgħod mal-akkużat u ma' Sirjan ieħor fl-istess appartament. Huwa qal li x'ħin fetaħ il-bib il-vittma qallu li rid jiskarna lill-akkużat. Ir-raba' xut kien Ahmad Muhammed, Sirjan ieħor li kien joqgħod mal-akkużat u ma' El Hamdan li qal li waqt argument bejn is-Sirjani ftit qabel id-delitt il-vittma xeħed kikra lejn l-akkużat u mar fil-karozza u ġab injama għalih. Żewġ xhieda oħra kienu żewġ Ingliżi li joqogħdu Marsa l-Forn li rrakkuntaw kif raw ġlieda u persuna tiddaħħal f'karozza BMW bajda. Il-kumpilazzjoni se tkompli fit-3 ta' Ġunju. Appell ta' Jorgen Fenek kontra sentenza tal-qorti li xejnet talba għal stħarriġ ġudizzjarju dwar id-deċiżjoni tal-Kabinett tal-Ministri wara l-maħariġ maħfra presidenzjali fil-konfront tiegħu ma ntlaqax wara li Fenek innifsu falla milli jħallas l-ispejjeż tal-qorti. L-appell kien sar wara l-avukati ta' Fenek issottomettew applikazzjoni għal stħarriġ ġudizzjarju madankollu għamlu dan mingħajr ma qabel issottomettew ittra jew protest ġudizzjarju li huwa rekwiżit essenzjali meta tittieħed azzjoni legali kontra l-gvern jew awtorità pubblika. Dakinhar l-avukati ta' Fenek argumentaw li dan ir-rekwiżit jingħata l-ġenb f'każijiet li jridu jinstemaw b'urġenza. Il-qorti perseduta mill-imħallef Francesco De Pasquale ma kienx laqa din l-argumentazzjoni. B'hekk ġie sottomess l-appell madankollu l-qorti tal-appell komposta mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħallfin Joseph Mikallef u Tonio Mallija innota li l-appellant ġie notifikat bid-data tas-seduta u wkoll bil-ħlas li għandu jiddepożita fir-reġistru tal-qorti minn xahar qabel. Minkejja dan il-ħlas mitlub mill-liġi baqa' qatt ma sar. Paul Spanjol ta' 35 sena minn Birkirkara u żagħżugħ ta' 17-il sena minn San Juan li ismu ma jistax jixxandar bordni tal-qorti ġew mixlija li fit-23 ta' Mejju għal ħabta ta' satejn ta' filgħodu attakkaw u weġġaw gravi lil raġel somolu f'Bar fil-Ħamrun. Il-vittma sofra ksur f'wiċċu u fi snienu. L-akkużati deru quddiem il-Maġistrat Natasha Galja Xiberras u l-persekuzzjoni akkużat ukoll lill-irġiel li kisru il-paċi pubblika. L-Ispettur Andy Rotten spjega lil qorti li raġel mal-rassa biex jirrapporta li ġie msawwat wara li prova jidħol festin privat. L-irġiel wieġbu li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom. Il-qorti tagħti il-ħelsien mill-arrest lill-irġiel fuq garanzija u ordnatilhom biex joqogħdu l-bogħod mill-Ħamrun. Il-libertà provviżorja taż-żewġ irġiel kienet garantita b'depożiti separati ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 6,500 euro. Raġel li ammetta li sera aktar minn 12,000 euro minn min ħadmu ma natax sentenza ta' ħabs wara li wiegħed li jirritorna lura dak li seraq. Dan hekk kif ir-raġel tressaq quddiem il-qorti tlieta quddiem il-Maġistrat Natasha Galja Xiberras akkużat b'ser aggravat. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Ġanetta Grixti spjegat li l-qorti li mara pruvat iddaħħal il-flus il-bank madankollu ġiet imwaqfa hekk kif dak li pruvat tiddepożita ma qabilx mas-somma ddikjarata. Kien hawn li l-mara ċċekkjat il-kamres tas-sigurtà fl-uffiċċju tagħha u ndunat li l-imputat Klinsman Grixti ħal flus mill-basket tagħha u kif ukoll mill-cash register tal-ħanut. L-ispettur spjegat li din ma kienx l-unika darba li l-imputat seraq lil min ħadmu. Id-difiża permezz tal-avukat Jose Herrera issuġġeriet sentenza sospiża u tenniet kif l-imputat qatt ma xellef difreħ mal-ġustizzja. L-avukat tal-Parti Ċivili Rene Darmanin qabel ma' suġġeriment tad-difiża. Wara qbil ukoll bejn il-prosekuzzjoni, id-difiża u l-Parti Ċivili biex jitnaqsu l-akkużi fil-konfront tal-imputat huwa wieġeb ħati u nagħta sentenza ta' sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin. U aġġornat ukoll li jirritorna l-flus li seraq fi żmien 6 xhur filwaqt li tpoġġa taħt ordni ta' probation.